u nerġgħu nitilgħu. Tajjeb ħaninżlu u ħanitilgħu. Għodux parlaw bħali idealment waqt it-training ma nieħdu nifsijiet komdi. Prosi. All right. Bravi, jekk jista' jkun niġu inline mill-irkoppa sal-patata u mbagħad nerġgħu nitilgħu. Inżommu żaqna soda. Bravi. ċest il-barra u għanqna nħares bidritt. Proset tassew, mela ħanaqbdu żewġ weights jew weight waħda araw x'għandkom jekk naqbdu weight waħda tkun daqsxejn itqal. Ħanqod din il-pożizzjoni l-10 u 10 u waqt li nżommu żewġ weights jew weight waħda ħaninżlu l-isfel kemm nistgħu u nerġgħu nitilgħu. Tajjeb, importanti jkoll daqsxejn spazju bejn is-saqajn u jkunu is-swaba jħarsu l-10 u 10. Nerġa' nfakkar ċest il-barra żaqna soda. Ħanżommu posċer mill-isbaħ. Prosit. Nifsil ġew aħna u niżlin, nifsil barra aħna u nimbuttaw l-art. Mela immaġinaw illi b'saqajkom qed nimbuttaw l-art aħna u tilgħin, mela qed nafas mal-art u nitla'. Prosit. Tajjeb ħafna, mela ħanaqbdu d-darba żewġ weights jekk jogħġobkom. Ħanerġgħu niġu fl-istess pożizzjoni li konna. Di darba ħanam dak jgħidu sumo deadlift. Mela minn hawn, again, sidri l-barra żaqi soda, ħaninżel b'tali mod li qisni ħanpoġġi il-weights lura mal-art, però qabel eżatt ma jmissu nitla' ftit. Tajjeb araw li tkunu komdi, min iħossi uġieħ importanti li jieqaf u min għandu history ta' uġieħ fid-dar l-ideali illi l-ewwel jipprova mingħajr weights. Tajjeb, naraw li jkun daqsxejn slightly bent qeddini, mela l-irkopob daqsxejn mawġin, jekk jogħġobkom, ħanalqu ħarira Andrejana jekk jogħġbok, id-distanza, proset. Ħanħarsu dejjem l-isfel immaġinaw li qed inżommu ballun tat-tennis taħt il-geddum. Bravi, u iktar mal-weights iħokku mal-koxxa litteralment, iktar aħjar bħala distanza, ġifieri iktar huma viċin tal-koxxa aħna u niżlin iktar aħjar. Għandna nħossu speċjalment il-hamstrings jgħidulhom, il-koxxa minn wara. Proset. Tajjeb ħafna, dejjem ħażidu jew tnaqsu l-weights skont kemm qed tħossuhom challenging jew le. Proset tassew, mela ħanamlu qishom referenzi jgħidulhom lunges bl-Ingliż, mela ħanżommu l-weights waħda fuq kull naħa ma' ġembna, ħanamlu pasta ġgant il-qudiem u ħaninżlu mill-irkoppa ta' wara mhux li nsabtuha mal-art imma li kważi tmiss mal-art. U nerġgħu nġibuha f'posta. U ħanamlu l-istess in-naħa l-oħra, pasta ġgant il-qudiem u ninżel bil-mod bl-irkoppa. Proset. Nħallu jdejna dritti kemm jista' jkun free. Nerġa' nfakkar min iħossha diffiċli jistanka jagħmilhom mingħajr weights jew inqas weights. L-importanti nagħmluhom sew iktar milli kemm inqandlu ta' speċjalment fil-bidu. Proset. Nżommu dejjem sidirna l-barra, żaqna soda. Bravissimi. Simili ħafna, però darba ħammorru lura. Mela ħanibda dritt, ħanieħu saqajja lura kemm nista' nerġa' niġi dritt. Saqajja lura kemm nista' nerġa' niġi dritt. Għandna minuta kollox, jew ftit inqas minn minuta. Proset. Tajjeb. Proset ħafna. Nfakkarkom iktar ma nagħmlu pasta ġgant min jista' aktar aħjar. Dik li rkoppa ħossib l-aktar. Inqas minn 30 sekonda, kważi wasalna. Kif tafu daqsew iktar minni, il-ftit ħin li nagħmlu exercise ikun worth it għal moħħna, għal ġisimna, għal kif noqdu bil-lejl, kif inqumu la filgħodu, kif nirraġunaw, jiġifieri kif qed taraw workouts vera osra li kapaċi jħallu ħafna riżultat. 3 seconds. 3, 2, 1, weights bil-mod mal-art u proset tassew.